L-Awtorità ta' Djar introduċiet paġna ġdida dwar l-iskemi offruti minnha. F'konferenza tal-aħbarijiet f'San Pawl il-Baħar, il-kap eżekuttiv tal-Awtorità ta' Djar Matthew Zerafa spjega li l-paġna tippreżenta l-iskemi b'mod aktar interattiv u li jinftiem faċilment. Is-servizzi tagħna qegħdin tista' ssibhom skont l-età tiegħek, skont id-dħul tiegħek u skont l-istatus tal-familja tiegħek. Qegħdin nifhmu l-esperjenza tal-klijenti tagħna mal-Awtorità ta' Djar biex nkunu nistgħu nottimizzawha u jkollhom relazzjoni aħjar. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrik Galdes qal li l-inizjattiva iparti mill-kampanja ta' tarif ħabtilna fakkar li bħalissa hemm 32 skema jew miżura brabta mal-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali u affordabbli. Tant hemm ukoll għajnuna u anke inizjattivi soċjali importanti fil-qasam tal-housing. Nis-sena għandna l-akbar budget li qatt kellna fl-istorja ta' 81 miljun. U allura l-kampanja ħabtilna hija ntiża biex nies jirrikorru għand l-awtorità jistaqsu, jirriċerkaw u jkunu jafu eżattament x'jistgħu jibbenefikaw. L-Awtorità ta' Djar qalet li din is-sena aktar minn 12,000 familja ibbenefikat minn xi skema jew oħra f'dan ir-rigward. Li familja kuljumejn qed issir sit ta' dara bl-għajnuna li qed tirċievi u li permezz tal-iskemi offruti żewġ familji kuljum qed jagħmlu titjib f'darhom.